Aħna bħala partit ħanibqgħu nissalvagwardjaw lil poplu Malti Wawċi kollu. Ħanaraw li jkollna servizzi ta' saħħa eċċezzjonali. Ħanaraw li jkollna investimenti infrastrutturali fi Star ġdid ġo Għawdex u fi Star ġdid ġo Malta. Kif dejjem għamilna bħala Partit Nazzjonalista. Għaliex Mater Dei huwa investiment ta' Gvern Nazzjonalista. L-Istar ta' Għawdex għadu l-istess star li għamel Gvern Nazzjonalista. U hekk ser inkomplu nagħmlu għax aħna verament irridu l-ġid tal-poplu Malti u Wawċi kollu. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt l-eluq tat-tielet edizzjoni tal-programm Future Leaders waqt li kien qiegħed iwieġeb għad-domandi tal-parteċipanti. Iż-żgħażagħ li l-koll għandhom għall-qalbhom il-politika. Liema domandi kienu marbuta ma' diversi suġġetti fosthom l-għoli tal-ħajja, l-edukazzjoni, l-ambjent, it-trasport tal-massa, l-iskandlu ta' steward u l-arbitraġġ fost temi oħrajn. Matul din is-sessjoni ta' Q&A, Alex Borch tenna li ż-żgħażagħ veru jistgħu jkunu il-protagonisti tal-futur ta' pajjiżna u għandhom ikunu fil-qalba tad-deċiżjonijiet importanti ta' Malta. Semma kif il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jġeddet għaż-żgħażagħ permezz tal-Youth Think Tank sabiex jiddeċiedu l-proposti u l-viżjoni għaż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista. Stqar li jemmen bisħieħ fil-kapaċità taż-żgħażagħ. Alex Borch tkellem ukoll dwar l-għoli tal-ħajja u l-appoġġ lil żgħażagħ li jixtiequ jixtru dar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li l-Partit Nazzjonalista diġà ħareġ diversi proposti li jistgħu jgħinu liż-żgħażagħ isiru sidin ta' djarhom fosthom l-iskema ta' rent to own, l-equity sharing model u li jkomplu jiġu inċentivati postijiet vakanti. Stqar li fadal aktar proposti joħorġu u li se jkunu qed jindirizzaw l-isfidi li qed jaffaċċjaw iż-żgħażagħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li l-edukazzjoni trid tkun imqabbla mal-avvanzi tat-teknoloġija f'pajjiżna. Hawnhekk fakkar f'meta fil-passat, Gvern Nazzjonalista għaqqad il-Lufthansa Technik mal-Emcast sabiex ikun hawn aktar skilled workforce. Sostna kif jeħtieġ li naqdu l-edukazzjoni man-niċeċ ekonomiċi sabiex ikollna skilled workforce biżżejjed li jista' jidħol f'dawn is-setturi li jistgħu jġibu xogħlijiet ta' kwalità għal pajjiżna. Brabta mal-ambjent u l-kwalità tal-ħajja stqar kif ftit tal-ġimgħat ilu, il-Partit Nazzjonalista ressaq Private Members Bill fih dan l-ambjent sabiex jiġi salvagwardjat fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Dan bilan li jkun hawn serħan il-moħħ li jista' jkollna aktar ħdura f'pajjiżna, il-Green Belt u aktar spazji miftuħa li jkunu jistgħu jitgawdew mill-familji tagħna. Mistoqsi dwar l-istress u l-ansjetà fost iż-żgħażagħ, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li l-Partit Nazzjonalista qed jimbutta politika li tagħti l-appoġġ u toħloq l-awareness. Fakkar kif fid-diskors li għamel għal budget 2026 tkellem dwar il-ħolqien ta' ekosistema ta' għajnuna f'kull raħal permezz ta' ħabb speċjalizzati li jagħtu appoġġ lil min ikun qed ibati minn kundizzjonijiet ta' saħħa mentali fejn semma wkoll kif saħa dwar l-importanza tal-weda għal sptar ġdid tas-saħħa mentali. Dwar is-sistema ta' trasport tal-massa stqar kif bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kien lest li jpoġġi flimkien ma' Robert Abela u jiddeċiedu u jattwaw il-metro u jneħħu il-problema ta' traffiku li għandna f'pajjiżna. Stqar kif brabta mal-metro il-Partit Nazzjonalista għandu direzzjoni waħda fil-waqt li l-Partit Laburista għandu 1000 direzzjoni. Mistoqsi dwar l-iskandlu ta' Vital Zu Steward, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li s-sentenza innifisha tgħid li m'hemm l-ebda rebbieħa ċara f'din is-sentenza u li l-vittmi ta' din is-saga huwa il-poplu Malti u Wawċi, tant li se jkollu jħallas 5 miljuni oħra lil Steward. Il-Qorti tal-Appell u l-ewwel sentenza li kien Adrian Delia li fetaħhom u l-Partit Nazzjonalista li baqa' jimbotta għall poplu Malti Wawċi kollu. L-appell ikkonfermat illi kull side agreement u kull kuntratt li kien hawn ta' Vital Zu Steward huma kollha nulli. Ġifieri inti mill-arbitraġġ ma ġibt l-ebda rebħa mhux tal-li hekk tal-li mort l-arbitraġġ biex tibqa' tiddefendi lil barrani. Finalment il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm jisħaq li minkejja li d-distak bejn iż-żewġ partiti naqas għad fadal ħafna iżjed xogħol xi jsir sabiex il-Partit Nazzjonalista verament ikun gvern alternattiv. Il-poplu qed isejħilna il-Partit Nazzjonalista tuna Malta lura, tuna l-Għawdex lura, aħna rridukom tieħdu l-pass il-qoddim sabiex il-futur ta' pajjiżna ikun aħjar, ikun sabiħ, ikun ġust, ikun tal-Maltin u l-Wawċin kollha, ikun tan-nazzjon kollu. U għalhekk bib tiegħi
Viva l-Partit Nazzjonalista! Viva Malta Għawdex tagħna! Nicole Xiberra Żbalbi għal Net News.